Nhar it-tlieta fil-qorti nstema' tal-ewwel darba l-kawża hekk imsejħa tas-siġġijiet wara li l-Partit Laburista bl-appell tiegħu wassal għal annull tal-ewwel sentenza. F'Mejju l-Qorti tal-Appell annullat sentenza li kienet ingħatat mill-Primawla tal-Qorti Ċivili u li fiha kien ġie deċiż li n-numru ta' membri parlamentari għandu jiżdied b'2 favur l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. It-tlieta saret l-ewwel seduta biex jiġi stabilit kif se jipproċedi l-każ bil-provi. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela spjega dak li qed isostni l-Partit Laburista. Insostnuh da li inkissru d-drittijiet fundamentali tagħna bis-sentenza tal-Kostituzzjoni kif ingħatat f'parti minnha mhux f'kollha, għaliex ma konniex se ningħataw l-opportunità biex ngħidu dak li għandna ngħidu fuq il-kawża kif kienet mill-bidu. Il-Partit Nazzjonista mhux jaqbel ma dak kollu, aħna nifhmuha bid-dritt tiegħu, però dritt tagħna daqskemm għandhom dritt huma li neżerċitaw id-drittijiet kostituzzjonali tagħna. Il-ġimgħa d-dieħla l-qorti għandha tiddeċiedi minn qabel jekk għandix tisma' l-ewwel il-kawża li għamel il-Partit Laburista biex tkompli b'dik li għamel il-Partit Nazzjonalista. Kwistjoni li l-Partit Laburista għandu dritt li ressaq l-opinjoni kollha tiegħu bil-kawża fil-bidu daqs li kieku qatt ma nstemat li teżerċa dritt huwa prinċipju sagrosant. U jien naħseb li l-Partit Nazzjonista li magħmul minn ħafna avukati kollha jaqblu miegħi li kull fejn jidħol possibilità ta' ksur ta' dritt fundamentali tal-bniedem Alla ħares dak li jkun tajdlu teżerċitax.